Mill-ġdid insellmulkom mis-santwarju ta' Pinu fl-Arpawdex għal xandira diretta fejn se waslulkom il-lezzjo divina għal ħames ħadd ta' Randan. Il-Vanġelu tal-qawmien tal-Lazzru mill-mewt, Ġesu li jagħti mill-ġdid il-ħajja lil ħabibu Lazzru. Il-lezzju divina l-lejla sejra titmexxa minn Dun Charles Buttigieg. Għalhekk ejjew ninġabru mill-ġdid u niġbru wkoll il-ħsibijiet tagħna sabiex nilqgħu il-kelma ta' Alla illi f'dan iż-żmien tar-Randan tkompli tixxandar lilna u ssejħilna għal konverżjoni. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu, qegħdin dejjem noqorbu lejn l-ikbar ġimgħa ta' din il-mixja tagħna tar-Randan imqaddes, il-ġimgħa mqazza. Illum il-ħames ħadd ta' dan ir-Randan qegħdin narfu l-kobor tal-ħajja ġdida li inti tagħtina. Amen mulej li dan ir-Randan ikun tassew din il-mixja mid-dlam għal ħajja, mixja mill-mewt għal ħajja. Nitolbuk mulej tibgħat l-Ispiritu tiegħek, l-Ispiritu li jerġa' jagħti ir-ruħ mill-ġdid lill-ġisem mejjed tagħna. Nitolbuk mulej Ġesu biex il-kelma tiegħek tkompli ssir laħam fil-qalb tagħna. Iżda fuq kollox mulej nitolbuk il-grazzja biex dan ir-Randan ikompli jkun esperjenza ta' mħabba li tirbaħ ukoll id-dwejja, id-batija u l-mewt. Dan nitolbuk mulej bi Kristu Sidna. Amen. Gloria uti Filii Christu, Gloria uti Filii
Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marit, Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħta Marta. Marija kienet dik li dilket il-mulej b'żejt fuq u ixxuttatlu riġlejh b'xuxita, u Lażru, il-marit, kien huwa. Iż-żewġ nisa batu jgħidu lil Ġesu: Mulej, ara ħabibek marit. Meta sema l-aħbar, Ġesu qal: din mhijiex marda tal-mewt, iżda hija l-glorja ta' Alla biex bija tingħata glorja lill-liben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom lil Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marad, baqa' jumejn oħra fejn kien, u imbagħad qal lid-dixxipli: ejjew nerġgħu immorru il-Ludija. Qalulu id-dixxipli: Rabbi, il-Lud għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu li ħaġruk u inti rieġa sejjer hemm? Weġibhom Ġesu: mhux 12 siegħa fija l-ġurnata, sakemm wieħed jimxi binar ma jitfixkilx għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk jimxi bil-lejl jitfixkel għax ma jkollux dawl. Qalilhom hekk u imbagħad is-sokta jgħidilhom: ħabibna Lażru rieqed, iżda ħammur u nqajmu. Qalulu id-dixxipli: mela jekk kienu rieqed jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem mill-mewt tiegħu u huma ħaduha li kien qalilhom fuq l-irqad ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalilhom fuq l-irqad ta' meta wieħed ikun binas. U qalilhom ċaru tont: Lażru miet, u jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm, ħalli temnu. Iżda ejjew immorru saħdejh. Tumas, imlaqqa mit-tewmi, qal lil sħabu id-dixxipli: immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal Ġesu, sab li Lażru kien ġaqilu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm, xi 15 stadju lem minna. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu, iżda Marija beqgħet id-dar. Marta qalet lil Ġesu: mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li l-kull ma titlob lil Alla, Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: jiena naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. U Ġesu qalilha: jiena hu l-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu inti dan? Weġbitu: iva mulej, jiena nemmen li inti il-Messija li ben ta' Alla dak li ġie fid-dinja. Kif qalet dan, marret issejjaħ lill-oħta Marija u minn taħt l-ilsien qaltilha: li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik malli semeta qamet minnu fih u marret ħdejh. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha, kif rawat malajru toħroġ, marru warajha għax tħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu nxteħet f'riġlejh, tgħidlu: mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. Ġesu kif ra lilha tibki u l-lut li ġew magħha jibku wkoll, ħass ruħu mqanqal u tħawwad ħafna. Fejn qedtuh? staqsihom. Huma weġbuh: mulej, ejja wara. U Ġesu beka, għalhekk il-lut qalu: ara kemm kienu iħobbu. Iżda xi wħud minnhom qalu: ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn l-ama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħass ruħu mqanqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien ar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal: neħħu il-blata. U Marta, oħt il-mejjed, qaltlu: mulej, issa beda jrejjaħ, ġa ilu 4 ijiem mejjed. Qalilha Ġesu: ma qedtlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla? Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu rafa' għajnejh il fuq u qal: Missier, inrotlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemnu li inti batni. Kif qalek għajad bleħenoli: Lażru, oħroġ.
U dak li kien mejjed ħareġ bidejh u riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. U Ġesu qalilhom: ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-Lud li kienu ġew għand Marija u raw dak li jagħmel Ġesu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Tnessajt mill-ġmiel u l-majestà, baxxit rasek b'umiltà, min dawk stess soffrejt li ħlat u tant ħabbilthom. Fuq stess nubit irfajt, meta mittu irxuxtajt, iva saltanint merfuf u l-art wis-sema. Min qalbi ritini malkom u lej, bimħabtek intirbatni u fiddej, għal dejjem ta' dejjem, nipan hobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li ħlis, leħni nolli lejk, Ġesu irritini. Vanġelu sabiħ, Vanġelu twil, Vanġelu li għandu ħafna xjatina il-lejla. Dan huwa s-seba' sinjal li nsibu fl-Evanġelju ta' San Ġwan qabel il-qawmien ta' Ġesu. Palma tafu San Ġwan iktar mill-kelma miraklu juża l-kelma sinjal. Sinjal ifisser li jrid iwassalna biex tidher il-glorja ta' Alla. Fil-fatt, fi kliem sempliċi il-Vanġelu ta' San Ġwan huwa maqsum f'żewġ partijiet. L-ewwel parti huwa ktieb tas-sinjali fejn għandna biex niftehmu s-seba' mirakli. U fit-tieni parti huwa l-ktieb tal-glorja. Fl-ewwel parti għandna 7 darbiet il-kelma Semeon, sinjal. Fit-tieni parti fil-ktieb tal-glorja għandna 7 darbiet il-kelma Paska, passjoni, li twassal għal glorja ta' Kristu. U dawn is-sinjali San Ġwan jimmarkawhom bħala is-sija ta' Ġesu. Dawn il-mirakli kollha, dawn is-sinjali kollha iwasslu għall-ikbar sija. U l-ikbar sija x'inhi? Hija s-sija tal-glorja Ġesu fuq is-salib. U għalhekk kull miraklu qiegħed dejjem iħabbar din is-sija tal-glorja. Fuq kollox ħuti il-miraklu tal-lum, il-qawmien tal-Lażru li kien ilu 4 tiem mejjed. Però Ġesu illum irid jurina wkoll mixja tal-Magħmudija. Mhux ta' bxejn illi Ġesu waqt li Lażru miet f'Betanja tal-Ġudea, Ġesu kien f'Betanja il-hemm il-Ġordan, Betanja oħra, fejn kien jagħmel il-Battista. U għalhekk interessanti hawnhekk li
dawn iż-żewġ ismijiet l-istess taż-żewġ postijiet għandhom rabta mal-Magħmudija. Għaliex dan il-qawmin tal-Lażru huwa tassew Magħmudija ġdida. U jista' jkun ukoll tiġdid tal-Magħmudija tagħna anke f'dan iż-żmien tar-Randan. Tantu minnu illi fil-mixja tal-adulti li se jitgħamdu f'Sibt il-Għid fil-mixja tal-katekumeni dan huwa it-tielet Vanġelu magħżul fil-proċess ta' l-iskrutinji, fil-proċess ta' l-eżaminazzjoni u approvazzjoni tal-katekumeni għas-sagrament tal-Magħmudija. L-ewwel kellhom ovvjament il-Vanġelu tas-Samaritana, l-ilma tal-ħajja, imbagħad kellhom il-Vanġelu tal-ama mitwalid, id-dawl tal-ħajja, u issa dan il-Vanġelu, il-qawmin għall-ħajja. U għalhekk ħuti nixtieq li llejla nagħmlu din il-mixja flimkien, mixja ta' tiġdid spiritwali, mixja ta' tiġdid tal-Magħmudija, tal-fidi tagħna kif ukoll tal-konverżjoni tagħna. Ħanibdew bil-mod għandna ftit meditazzjoni x'nagħmlu, però ħanaqsmuha fi kliem mod sempliċi. F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marit Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u oħt ta' Marta. Iż-żewġ nisa bagħtu jgħidu lil Ġesu mulej, ara ħabibek marit. U hawnhekk nieqef fuq il-kelma marit bil-Griek astenon. Astenos, minar saħħa. Lażru huwa bniedem li għandu bżonn is-saħħa mill-ġdid. Lażru huwa bniedem li għandu bżonn l-għajnuna. Lażru huwa l-bniedem li għandu bżonn l-għajnuna ta' Alla. Interessanti li l-isem Lażru hekk ifisser mejjun minn Alla. Interessanti wkoll illi meta iż-żewġ ħutu nisa jibatu lil Ġesu li huhom marit, lil Ġesu ma jgħidulux Lażru marit jew ħuna marit, imma jgħidulu ħabibek marit. U din it-tema tal-imħabba tal-ħbiberija agape tidwi u nsibuha wkoll f'dan il-Vanġelu. F'liema Vanġelu li donna tidher tiddomina l-mewt, Lażru marit, Lażru rieqed, Lażru miet, il-mewt imma wkoll ħuti tidher l-imħabba. U bil-mod se naraw se tagħmel din l-imħabba. U għalhekk ħuti hawnhekk għandna mela mixja ta' mħabba ta' Ġesu għalina. Interessanti wkoll li Betanja li hemm il-Ġordan, għal dawk minnkom li marru l-Art Imqazza qiegħda rib il-Baħar il-Mejjet, in-naħa ta' fuq tiegħu, rib Ġeriko. Tinsab madwar 400 metru taħt il-livell tal-Baħar Mediterran. Filwaqt li Betanja rib Ġerusalemm xi 3 kilometri l-bogħod, qiegħda madwar 600 metru il-fuq mill-Baħar Mediterran. U għalhekk Ġesu qed juri wkoll din it-triq għat-tela
din it-triq għal-qawmin mhux biss tal-Lażru imma għal-qawmin ukoll spiritwali tiegħi u tiegħek. Dan huwa ħuti miraklu jew aħjar sinjal komplut. Is-seba' wieħed. Is-seba' sinjal li jħabbar l-ikbar sinjal. It-tmien wieħed il-qawmin ta' Kristu. U għalhekk ħuti Ġesu illum irid jurina illi l-qawmin tal-Lażru għandu jkun il-qawmin spiritwali tagħna ta' kuljum, iħabbar ukoll qawmin ta' Ġesu fit-tielet jum u jħabbar ukoll il-qawmin tagħna fl-aħħar jum. Importanti li konna dawn l-idejat ċari f'moħħna. Ġesu jirċievi l-aħbar. Meta sema l-aħbar Ġesu qal din mhijiex marda tal-mewt, iżda hi għall-glorja ta' Alla, is-sinjal biex bija tingħata glorja lil-liben ta' Alla. Dan huwa x-xogħol tal-miraklu li jwettaq Ġesu. Ġesu kien jħobbhom lil Marta u lil-oħta u lil-Lażru. Meta semma li dan marat, baqa' jumejn oħra fejn kien. U mbagħad qal lid-dixxiepli ejjew nerġgħu immorru Ludija. Qalulu d-dixxiepli Rabbi llud għadhom kemm kienu qegħdin ifittxu jħaġġruk u int rieġa sejjer hemm. Ġesu kien jħobbu lil-Lażru. Ġesu kien jħobbu tassew lil-Lażru. U Ġesu jkoll iħobb lilna. Tgħiduli Ġesu kif ma marx mal-ewwel meta rċieva l-aħbar li l-ħabib tiegħu Lażru huwa marit. Ġesu kien jaf diġà li Lażru miet. Għax jekk nikkalkulaw tajjeb il-matematika, ġurnata sakemm kellu jirċievi l-aħbar, il-jumejn li jagħmel fil-post fejn kien fil-Betanja tal-Ġordan u l-ġurnata li ħab biex mar fil-Betanja tal-Ġudea, 4 ijiem Lażru kien diġà miet. Fil-fatt Marta qaltlu diġà ilu 4 ijiem fil-qabar. U għalhekk Ġesu ħajoqgħod jumejn oħra biex juri l-qawwa tiegħu fuq il-mewt. Ġesu għamel 2 mirakli oħra fil-Vanġeli tal-qawmin. It-tifla ta' Ġajru kienet qiegħda d-dar. Iż-żagħżugħ tal-armla ta' Najm li ma kellix ħliefu waqt li kien sejr jinbih il-funeral. U issa dan ta' Lażru imma importanti għal Ġesu li jkun fil-qabar. U se naraw għaliex ukoll. Biex tidher il-glorja ta' Alla. Ġesu mbagħad wara li għaddew dan jumejn. Ġesu qalilhom iwa issa mmorru Ludija. Ovvjament id-dixxiepli qalulu Rabbi, hemmhekk riedu joqtluk, riedu iħaġġruk. U fil-fatt hekk ġara ftit xhur qabel fix-xitwa fil-festa ta' dedikazzjoni tal-Ħannukah meta Ġesu qed jurihom li huwa Alla. U din il-lut ovvjament il-kapijiet ma felħuwiex u kienu se jħaġġruh. Interessanti l-kelma Griega għat-ħaġġir li tasaj mill-kelma ġebla
litos. Din se nifqu fuqha wkoll. Għax il-kelma litos bil-Grek għandha sens negattiv. Hija differenti mill-blata li fuqha Kristu bena il-Knisja tiegħu, hemmhekk għandna l-kelma Petros, Petra. Imma hawnhekk għandna l-kelma litos, il-kelma li twassal għal mewt, il-ġebla li tagħti il-mewt, il-ġebla li tħaġġar, il-ġebla li tikkundanna. Għandna wkoll Ġwanni kapitlu 18, Ġesu għand Pilatu, il-kundanna tal-mewt tiegħu fil-post tal-Litostrotos, jiġifieri il-paviment tal-ġebel. U Ġesu wkoll jgħid fil-kapitlu 13 ta' San Mark, il-vers 12, kiet jgħid li wieħed qiegħed taraħ dan il-bini kollu, għandna l-kelma litos hawnhekk. Ma tibqax ġebla fuq oħra li ma tiġġarrafx. Il-ġebel jiġġarraf, il-blata le. Il-blata tibqa' soda. Il-blata tal-Knisja li s-setat tal-infern ma jelbuwix. Ġesu qed jgħidilhom li issa huwa se jmur Betanja u jaf li hemmhekk hemm grupp ta' nies li huma kontrih. Huwa t-tielet u l-aħħar vjaġġ ta' Ġesu lejn Ġerusalemm waqt il-festa tal-Għid. U kull darba li Ġesu jmur Ġerusalemm fi żmien il-Għid dejjem iwettaq xi miraklu. Għandna l-kapitlu 5, il-fejqan tal-matub, ħdejn il-pixxina ta' Bedesda, kif ukoll kif rajna il-ġimgħa l-oħra, il-kapitlu 9, l-ama li kien ama mitwelid. Jista' jkun li Ġesu għal darb'oħra f'din il-mixja tiegħu sabiex iqajjem lil Lażru se jsib xi tfixkil, ma Ġesu ma jagħtix każ. Anzi, se jsib ukoll l-appoġġ tal-Apostli u tad-Dixxipli. Illum fil-Vanġelu jidher San Tomas. San Tomas dam bħal San Pitru, li sħabu għalilhom, immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Kien kuraġġuż San Tomas minn barra, imma mbagħad meta tiġi għall-fidi kien ikkumplikat. Aħna wkoll ħafna drabi minn barra nuru li aħna qawwijin, imma mbagħad minn ġewwa dgħajfin. U għalhekk ħuti għandna bżonn dan il-qawmien, dan it-tiġdid. Niġu għal vers 17 u nkomplu ftit. Meta wasal Ġesu sab lil Lażru kien ġa ilu 4 ijiem fil-qabar. Il-qabar huwa l-post tal-memorja, huwa l-post tat-tifkira biss. Il-qabar huwa passaġġ. Betanja kienet qrib Ġerusalemm xi 15-il stadju inqas minn 3 kilometri. Ħafna lud kienu ġew għand Marta u Marija biex jifarġuhom minħabba ħuhom. Kif mela semmet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqgħu
iżda Marija beqet id-dar. U Marta mal-ewwel sparata. Mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma jintitlob lil Alla Alla jagħtihulek. Ġesu għalilha ħuk jerġa' jqum. Lażru kien ilu diġà 4 ijiem mejjed. Allut din hija mewta ċerta. M'hemmx dubju għaliex fir-raba' jum kien jibda t-taħsir tal-ġisem. U dan huwa wkoll marbut mal-qawmin ta' Ġesu. Ġesu jqum fit-tielet jum, mhux fir-raba' jum. Anke l-Madonna, skont it-twemmin tagħna, damet 3 ijiem fil-qabar. U għalhekk Ġesu illum il-qawmin tiegħu li se jagħmel huwa qawmin tas-sew tal-mewt. Qawmin li juri r-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Qawmin li juri r-rebħa tal-imħabba ta' Alla fuq il-mewt. Dan huwa is-sens, it-tifsira tal-Vanġelu tal-lum. L-imħabba tirba fuq il-mewt. Naraw ukoll il-lut jikkonslaw lil dawn l-aħwa nisa tal-Lażru. Ovvjament jikbu, jinew. Naraw dan il-Ministeru sabiħ tal-faraġ li tajjeb ukoll li aħna bħala nsara, bħala komunità, nkomplu nsostnuh dan il-Ministeru tal-faraġ. Nkunu qrib xi ħadd li dak li tilfu xi ħadd għażiż għalihom. Mhux biss aħna s-saċerdoti imma intom bħala lajċi tistgħu tagħmlu iktar minna s-saċerdoti rigward dan il-Ministeru tal-faraġ. Rib dan il-persuni li jkunu vulnerabbli, dajfin. Marta wkoll tagħmel l-istess raġunament li nagħmlu kieku aħna. Kieku kont hawn Ġesu hija ma kienx imut. Mhijiex daqshekk negattiva għaliex hemm parti mill-fidi ta' Marta li temmel Ġesu seta' jagħmel xi ħaġa. Ma Ġesu issa se jgħidilha xi ħaġa iktar importanti. Ġesu qalilha hekk: jiena u l-qawmin u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut jgħix. U kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Dan huwa l-vers ċentru per eċċellenza, il-vers 26 minn dan il-kapitlu twil li fih kollox 54 vers li qrajna. Ġesu jgħid jiena hu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan meta naraw din il-frażi jiena hu, jgħidha Ġesu qed juri li hu Alla. U l-Vanġelu ta' San Ġwan jurina li tassew Ġesu huwa Alla. Għad-differenza ta' Vanġeli oħrajn li jibdew mir-razza umana ta' Ġesu, il-Vanġelu ta' San Ġwan jurina li Ġesu huwa Alla minn dejjem. Juri li Ġesu li bent Alla li sar bniedem fostna. Imma Ġesu huwa Alla. San Ġwan naraw il-Ġesu jgħid din il-frażi diversi drabi.
Ġesu jgħidha, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Jiena hu la tibżewx meta Ġesu kien miexi fuq l-ilma. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja, kapitlu 6. Jiena d-dawl tad-dinja. Jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. Meta terfgħu l-bniedem allura tarfu li jiena hu. Qabel ma kien Abraham jiena hu. Jiena hu l-bib tan-naġġ. Jiena hu r-raj it-tajjeb. Jiena hu t-triq il-verità u l-ħajja. Jiena d-dilja vera. Jiena hu l-qawmin u l-ħajja. Din fl-Antik Testament jgħidha Alla nnifsu lil Mosè fuq il-ħoreb. Meta Alla jirrivela juri nnifsu lil Mosè. U għalhekk Ġesu wkoll f'dan il-Vanġelu tal-lum qiegħed juri lilu nnifsu. Ġesu qiegħed juri hu min hu. Ġesu qed juri li hu l-iben tal-Alla li jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Bħalma qattilkom dan il-miraklu tal-lum huwa dak ta' qabel il-passjoni. U għalhekk iħabbar il-qawmin tal-ġisem. Li l-ewlenin insara kienu jemnu tassew u aħna suppost nemnu wkoll f'dan il-qawmin tal-ġisem. Fl-aħħar jum. Għalhekk niċċelebraw l-Għid. U l-ewwel insara kienu jippuntaw lejn ġisimhom stess u jgħidu iva dan il-ġisem għati għandna din il-fidi aħna. Imbagħad għandna wkoll il-mument meta Ott Marta tmur hi wkoll u tiltaqa' ma' Ġesu. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu, inxteħtet f'riġlejh. Tgħidlu, mulej, kieku kont hawn hija ma kienx imut. L-istess diskors ta' Marta. Ġesu kif ra lilha tikbi u l-lut li ġew magħha jikbu wkoll, ħassruhu mqanqal u tħawwat. Tħawwat ħafna. Fejn qedtuh? Staqsihom. U huma weġbuh, mulej ejja u ara. U Ġesu beka. U Ġesu beka. Marta, Marija u Lazzru huma l-figuri tar-randan. Betanja hija l-figura tal-qalb tagħna fir-randan. Għaliex? Għaliex Marta hija marbuta mal-opri tal-karità, max-xogħol mal-opri ta' ħnina. Marija hija marbuta mat-talb u Lazzru mas-sagrifiċċju u mal-penitenza. Hekk qedna fil-bidu tar-randan. It-talb, is-sagrifiċċju u l-karità. U għalhekk qegħdin naraw ħuti li l-esperjenza ta' Betanja hija tassew l-esperjenza tagħna. Betanja tfisser id-dar tal-fqir, id-dar tal-anowim, id-dar tal-bniedem li għandu bżonn lil Alla. U għalhekk insaqsu ftit, jiena għandi bżonn ta' Alla. U jekk jiena nħoss verament li jiena għandi bżonn ta' Alla, mela jiena fit-triq it-tajba. Għaliex jiena bħal Lazzru, jiena bħal Marija, jiena bħal Marta. Alla se jgħinni. Alla se jkun qrib tiegħi. Alla iħoss miegħi.
Alla jikbi miegħi. Dan huwa s-sabbieħ ta' San Ġwan, li juri il-kobor ta' Ġesu bħala Alla minn fuq għal isfel. Ġesu bħala bniedem. Ġesu jikbi. Għandna dawn l-emozzjonijiet. U jekk il-biki ta' dawk li kienu jfarġu lil Marta u Marija kien biki li jfisser bħal wieħed jinej, biki espress bil-kelma klajo bil-Grieg, biki li forsi xi kultant anke jkun teatrin. Nimmaġina wkoll li kienu jiġu l-bekkejja u forsi wkoll kienu jitħallsu tal-li jikbu. Il-biki ta' Ġesu huwa differenti. Għandna l-verb dakruo. Infaqa jikbi. Jiġifieri l-emozzjonijiet ta' Ġesu, id-dulur li kellu, ir-rabja li kellu, l-imħabba li kellu, Ġesu ma felax iktar. Infaqa jikbi. U mhux biki ta' teatrin, imma biki veru. U Alla tagħna jikbi tas-sew magħna. Alla tagħna jikbi tas-sew fuq id-dinja. Dan huwa l-misteru ħuti tal-inkarnazzjoni li jibda bih l-Evanġelju ta' San Ġwan. U jkompli jidwi fis-sinjali li huwa jgħidilna u fuq kollox fl-akbar sija ta' Ġesu. Ġesu huwa tas-sew ir-raj tajjeb li jagħti ħajtu għall-meħla tiegħu. Hekk naraw fil-kapitlu ta' qabel dan, il-kapitlu 10. Ġesu huwa l-Immanwel, Alla magħna. Ġesu jixxotta tas-sew id-dmugħ tagħna. Niġu issa għal versi 39 ftit il-qoddim. Ġesu qal neħħu il-ġebla. Bil-Grieg għandna kelma liton. Marta oħt il-mejjet qaltlu mulej, issa beda jrejjaħ. 4 ijiem bdiet id-dekompożizzjoni tal-ġisem, beda jitħassar. Ġa ilu 4 ijiem mejjet, għalija Ġesu ma qedtlekx li jekk inti temmen tara l-glorja ta' Alla, imbagħad neħħew il-blata, Ġesu refa' għajnejh il fuq u qal, Missier, inrodlok ħajr li smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani, imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwarni biex huma jemmnu li inti batni. Kif qalek għajad bleħen qolli, Lażru oħroġ. Iva Ġesu qiegħed jgħid neħħu il-ġebla. Il-ġebla li qiegħda ittellef il-ħajja ta' Lażru. Kemm importanti fil-ħajja tagħna aħna wkoll inneħħu din il-ġebla. Din il-ġebla li forsi tinsab ukoll taħt saqajna u ħatwaqqana fl-iskandlu. Kif tfisser ukoll kelma Griega skandalon. Irdu neħħu l-ġebla minn għajnejna biex naraw. Il-ġebla li qiegħda ddallamna. Il-ġebla tad-diffikultajiet li noħolqu bejnietna. Iċ-ċuċat li noħolqu bejnietna. Il-ġebla tad-dubji, tan-nuqqas ta' fidi. Forsi Ġesu qed jgħidilna llejla biex inneħħu l-ġebla li mhix tħallina naraw sewwa lil ħuna fil-bżonn,
lil dak li hu marit, lil dak li hu il-ħabs, il-ġebla tal-egoizmu, tal-vizzju, il-ġebla tal-iskemi ta' moħħna, tal-fissazzjonijiet tagħna li ma jħallunix induru għal mentalità nikkonvertu metanoja għal mentalità ta' Kristu. Hija l-ġebla ħuti li tirba id-dlam. F'San Ġwan, bħalma tafu intom hemm ħafna l-opposites. U ovvjament id-dlam huwa marbut mad-dnub, mbagħad għandek id-dawl marbut mal-grazzja. U Ġesu lill-Lażru x'jgħidlu? Jgħidlu oħroġ. Dolodu kont qed nagħmel daqsxejn ta' omelija lit-tfal u qedtilhom Ġesu x'qallu lill-Lażru? Qedtilhom Lażru kien qiegħed fil-qabar, kien mejjed. U tifla ta' 4 snin taf x'qalt li? Qalt li Ġesu qal lill-Lażru biex joħroġ u jara x-xemx. Jien tħakt f'qalbi imma qatt din ir-risposta fija x'tomod. Iva Lażru ħareġ biex jara id-dawl. Interessanti li Ġesu lil Lażru ma qallux iqum, qallu oħroġ. Postok mhux fil-qabar. Postok huwa barra. Postok huwa fis-soċjetà, fil-komunità. Kemm ħafna drabi ħuti aħna nkunu fid-dlam u nibqgħu fid-dlam. U ma nħallux lil Ġesu ikellimna għaliex hemm din il-ġebla li qiegħda tellifna. Ġesu qalilhom neħħu l-ġebla biex ikun jista' jikkomunika ma' Lażru u qallu oħroġ, exo bil-Grek. Oħroġ mill-qoxra tiegħek qed jgħidilna Ġesu. Oħroġ mid-dnub tiegħek. Hekk rajna fil-qari ta' Eżekjel li kellna llum fil-liturġija l-ewwel qari. Ara jiena niftaħ l-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura f'art Iżrael. Imbagħad tkunu tafu li jiena l-mulej meta niftaħ l-oqbra tagħkom u ntellakom mill-oqbra tagħkom, poplu tiegħi, u jiena nqiegħed ruħi fikom u terġgħu tieħdu il-ħajja. Kemm importanti mela ħuti fil-ħajja tagħna inħallu lil Ġesu li huwa il-qawmien u l-ħajja jneħħilna il-ġebla li qiegħda ddallam lil ħajjitna. Mbagħad niġu għall-aħħar parti u dak li kien mejjed ħareġ bideh u riġleh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom ħollulu l-faxex, ħalluh imur. Għalhekk ħuti l-qawmien tal-lum huwa marbut mal-magħmudija. Għaliex huwa qawmien li jagħti libertà mill-ġdid lil Lażru. Lażru kien miżmum mill-faxex, kien imjassar. Hekk ukoll ħuti aħna nkunu imjassrin fid-dnub tagħna, skjavi. Ġesu qalilhom ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħalluh ġifieri jaġixxi.
kemm u sabiħut li aħna wkoll nagħmlu din l-esperjenza ta' awmin mill-ġdid, esperjenza ta' tiġdid tal-magħmudija, mid-dlam għad-dawl, mid-dlam għal-ħajja. Kif se niċċelebraw propju fil-velja ta' Sibt il-Għid. U għalhekk dan il-mument tal-qawmin tal-Lażru għandu jkun booster fil-ħajja tagħna spiritwali biex inkomplu nikbru fit-talb, inkomplu nikbru fil-penitenza, fis-sagrifiċċji, imma fuq kollox fl-opri tal-ħnina. Hekk ħuti u nagħlaq dan is-Salm 107, il-vers 13 u 14. Għax illum rajna li l-imħabba ta' Ġesu tirbaħ fuq il-mewt. Illum rajna li Alla tagħna huwa tassew qrib tagħna. Illum rajna li Alla tagħna huwa kapaċi u qawwi quddiem il-mewt. Hekk jgħidilna s-Salm 107. Għajtu lil mulej fil-lem tagħkom u mid-dwejja tagħhom ħelishom u ħariġhom mid-dlam u mid-del tal-mewt u kisser il-qtajjen tagħhom. Glorja l-Missier lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Tinqumu bil-wifqa ħalli ningrazzjaw lill-Alla u nroddulu ħajr u ntolbu l-qawwa tiegħu fil-waqt li flimkien inkantaw. Missirna l-inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum. Atina llum. Aħfrilna id-dlubi tagħna. Aħfrilna
Nal-uħuti di ċelebrazzjoni tal-kelma billi nirċievu il-barka ta' Alla permezz tal-kelma tiegħu. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Araw ximħabba għandu għalina għall-Missier. Araw ximħabba għandu għalina għall-Missier. Li najritna bħala ulid. U b'dan l-innu li jfakkarna fl-imħabba kbira illi Alla urjina permezz ta' Ibnu Ġesu, nagħlqu l-lezzju divina tal-lejla għal ħames ħadd tar-Randan imqaddes. Tassew il-ġimgħa li sejrin nibdew bħallum ġimgħa nhar Ħadd il-Palm hija l-ġimgħa tal-akbar imħabba. Ejjew inkomplu nħejju l-qalb tagħna għal din il-ġimgħa li bil-mod il-mod qed nersqu lejha, il-ġimgħa imqazza, il-ġimgħa l-kbira kif popolarment insejħula tassew il-ġimgħa tal-ikbar misteru tas-salvazzjoni tagħna billi inħallu l-kelma tal-Alla illi smajna l-lejla takkumpanjana matul din il-ġimgħa. Ġesu illi illum ukoll irid ikompli jiftaħ l-oqbra tagħna sabiex jagħtina ħajja ġdida. U dan nistgħu nagħmluh billi dejjem nkunu qaċana u nilqgħu il-kelma tiegħu. Nirringrazzjawkom eżis illi kontu magħna illum ukoll għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Lektju Divina u grazzi wkoll il dawk li naqdu magħna aktar kmieni għal Via Sagra Diċesana mexxija mill-Isqof Anton Tewma fuq l-Uli ta' Ammar. Dawk li ma setgħux isegwuha tistgħu issibuha wkoll fuq il-paġni soċjali tagħna ta' YouTube u Facebook. Intant nagħtukom appuntament għal bħallum ġimgħa fis-sessin ikun Ħadd il-Palm u l-Passjoni tal-Mulej għall-Lektju Divina dakinhar naturalment ta' dik it-tifkira solenni ta' daħla ta' Ġesu f'Ġerusalem. Sakemm niltaqgħu dakinhar nixtiequlkom il-lejla tajba.